Bonġu familja tagħna ta' New Better Life, nispera li intom tajbin l-ewwel nett. U ġitni din l-idea li naqsam magħkom daqsxejn ħsibijiet ta' kif intom tistgħu bażikament ittejbu daqsxejn tkomplu tibnu minn fuq ir-riżultati illi diġà il-maġġoranza tagħna qegħdin inġibu. Daqsxejn points żgħar illi flimkien jistgħu daqsxejn differenza mhux ħażin speċjalment long term. U kif tafu jiena wieħed minn dawk illi nipprattika u anka nirrekomanda ħafna l-intermittent fasting illi għal min m'għandux idea l-intermittent fasting hija illi inti tagħmel bejn 12 u 16-il siegħa sajjem. Jiġifieri jekk pereżempju tagħmluha kif nagħmel jiena, nieqaf niekol fit-8 ta' filgħaxija u mbagħad l-għada nerġa' niekol f'nofsinhar. Daka bażikament kif tafu jekk tgħodduhom naqra jiġu 16-il siegħa issa suppost 7 jew 8 minnhom inkunu reqdin. Għal daqstant, meta inti qed tagħmel 16-il siegħa sajjem fil-verità 7-8 minnhom laqqas biss tinduna li inti sajjem għax tkun rieqed. U waqt is-sawma, jiġifieri jekk pereżempju ħanerġa' naqbad l-eżempju tiegħi jekk nispiċċa nikol fit-8 u nibda nikol l-għada f'nofsinhar, pereżempju jekk jiena ħnorqod fid-9 bejn 8 u d-9 jiena nista' nieħu xorta ilma still jew ilma sparkling. Nista' meta nqum, pereżempju nieħu kafè iswed jew te iswed, jiġifieri mingħajr zokkor u mingħajr ħalib. Għaliex? Għax il-kafè iswed, it-te iswed ma fihx kaloriji, però jekk inżidulu l-ħalib jew it-zokkor, naturalment ħankun qed intuħ il-kaloriji. Allura ma tibqax sajjem jew sajma. Issa, din hija l-iktar ħaġa b'xejn jekk nistgħu ngħidu hekk hija xi ħaġa free li tista' tagħmel ta' kif inti verament tibboostja matul il-ġurnata. Hija b'xejn, tieħu żmien il-prattika, tieħu jiġifieri għandek bżonn ċertu żmien sakemm anke inti tidra forsi, però once tidra hija xi ħaġa verament effettiva fil-fatt intuża anke fi clinics u sptarijiet, speċjalment l-Amerika u l-Ingilterra. Ma dik jgħidula intermittent fasting. Issa, biex nibnu fuq il-fasting, idealment illi inti tagħmel l-exercise tiegħek fuq stonku vojt. Mela l-ideali huwa illi inti pereżempju tagħmel l-exercise tiegħek ngħidu aħna jew filgħodu kmieni jew inkella eżatt qabel il-lunch, waqt li tkun għadek sajjem, waqt li tkun għadek waqt dik il-fast. Għaliex? Għax ġismek hekk ħajġib l-enerġija għal dik il-workout għal dik is-session bħalma nagħmlu hawnhekk kif tafu forsi diġà nofsija kollox, nofsija intensiva, l-enerġija ħajġibha mix-xaħam li inti għandek diġà. Allura jekk inti mhux imdorrija tagħmel l-exercise bi stonku mimli, kif qed ngħidu, is-soltu ħajjieħu żmien biex tidra, però illi ħafna drabi nsibu hija illi meta mbagħad nippruvawha inħossuna aħjar għax tħossu aktar ħafifa, tħossu aktar enerġetika, ironikament avolja għadek ma kilx, allura ħanistiednek tipprova. Ħantik parir illi nofsija qabel jew 3 kwarti qabel tieħu xi tazza kafè, jiena nieħu pereżempju minn daw supplementi jgħidulu apposta qiegħed ikun fih ċertu kafejjina u ħafna ingredjenti naturali li ħajatini l-boost għal dik il-workout waqt illi jibqa' jgħinni biex anka naħraq ix-xaħam u nieħu lila u daqshekk ma nikolx qabel it-training. Jiena personalment nitrenja normalment fis-6 ta' filgħodu jew fis-6 neqes 10 ta' filgħodu. Imma anke jekk inti qed tagħmel l-exercise pereżempju hawnhekk għandna ħinijiet fit-8 u nofs ta' filgħodu jew fin-nofsija. Tajjeb xorta illi inti tagħmel dal-exercise meta tkun għadek sajjem jew sajma. Għax ħajjejnek kif qed ngħidu tkompli taħraq iktar xaħam. U mbagħad jekk pereżempju tagħmel l-exercise ngħidu aħna fin-nofsija jagħmel għandek sassija kollox tmur id-dar u tieħu l-lunch. Jew jekk trenjajt filgħodu bħali pereżempju fis-6. Jien għamilt training sa' 6 u nofs u mbagħad kif qedtilkom niekol f'nofsinhar. U in between nara li qed nixrab ilma, jekk hemm bżonn xi daqsxejn kafè biex anke jgħin jaqta' l-ġuħ, speċjalment anke id-decaf. Id-decaf huwa ideali ħafna, ħafakkarkom iżidux sokkor, iżidux ħalib, għax inkella bażikament ħanoħroġ mis-sajma dal-waqt indur naqra l-mistoqsijiet tagħkom inkluż ta' Marija ta' nweġibkom dal-waqt. Imma biex ma nitlifx inkun qed naħseb ħanweġibkom fl-aħħar. Issa, tipp ieħor żgħir huwa illi importanti noqdu 7 u 8 sigħat, ħafna minna nafu speċjalment minn xi għaddejna fit-2020 u maffariet li forsi jħasbuna u jistressjawna u għal daqstant iktar minn qatt qabel għandna bżonn naraw illi norqdu biżejjed u kif norqdu. Jiġifieri l-ideali huwa illi torqdu
f'kamra li jekk jista' jkun hija dlam ċappa fejn m'intomx tisimgħu ħsejjes. Daw pereżempju li besina f'widnejja, daw għandhom dak idru noise cancelling, jiġifieri anke jekk nilbishom u nixelhom mingħajr ma nisma' xejn huma jkunu jekk nipprogrammhom hekk bis-setting ta' noise cancelling biex jiġri x'jiġri matul il-lejl kemm jista' jkun ma nisimgħux l-annemus jew forsi xi kelb bħal m'għandi jiena illi malli jisma' xi ħaġa jinbaħ jew jippanikja, allura dawk jgħinuk biex tibqa' kemm jista' jkun rieqed. Apparti minn hekk xtaqt naqsam magħkom ukoll l-idea illi jekk jista' jkun l-ewwel darba li tieklu fil-ġurnata u fix-xinu ma jkunx hemm ikel illi ġej minn carbohydrates. Jiġifieri mela pereżempju aħna trabbejna, inkluż jiena aħseb wara uħud minna li forsi għandhom iktar età, illi l-breakfast huwa l-aktar ikla importanti tal-ġurnata. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar kemm qed isibu illi mhux il-każ ta' ċertu punt, jiġifieri kif qed ngħidu illi tista' inti filgħodu ma tiekol xejn u mbagħad ngħidu aħna tiekol f'nofsinhar jew fis-sija biex inti tagħmel dak il-ħin sajjem. Però apparti minn hekk, x'ħadd jiekol l-ewwel darba tal-ġurnata ħajjipprogrammalek moħħok u ġismek għall-bqija tal-ġurnata. Jiġifieri, jekk jien ntih ċertu ammont ta' carbs bħal ngħidu aħna nieħu xi cereal jew inkella qar minn hekk nieħdu xi donut, il-ġisem il-moħħ ħajibqa' qisu jikkrejvja dak il-carbohydrates, dak it-zokkor. U għal daqstant nafu li iktar ma ħajkollna lebli għalih, iktar hemm ċans li nkomplu nieħdu minnu. U nafu kemm il-carbs u t-zokkor ma jagħmlu l-ġid. Għal daqstant mhux ta' bxejn, illum il-ġurnata wara rakkomandat ħafna pereżempju li nibdew il-ġurnata bil-bajt. Illi l-bajt fih il-proteini kollha li għandu l-bżonn il-ġisem, fih xaħmijiet tajbin illi permezz tiegħu anka ħambaxxu il-kolesterol il-ħażin. Mela l-bajt huwa idea tajba minnhom. Greek yogurt illi nżidulu naqra lews. Kemm il-Greek yogurt u kemm il-lews għandhom il-proteini u xaħmijiet tajbin. U insomma, hemm ħafna idejat, jiġifieri anke jekk tfittxu fuq il-Google sempliċement keto breakfast, keto tispellija K-E-T-O, jew bl-Ingliż K-E-T-O, keto breakfast, għandkom biżibilju idejat ta' ikel illi jkun idealissimu biex nieħduh l-ewwel darba li ħaniklu u fix-xinu illi intom ħatiklu l-ewwel darba. Barra minn hekk nintikom dejjem parir illi tagħmlu minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa nofsija session fejn tħadmu l-ġisem kollu. Hawnhekk kif jistgħu jgħidulna anke il-membri li jiġu hawn dik in-nofsija tkun nofsija tajba, tkun nofsija apposta għalina illi rridu nitilfu x-xaħam u nittownjaw, mela hawnhekk mhux ħanaraw bodybuilders jew ballerini, kombinazzjoni l-ballerini huma next door, ħdejna. Però hawnhekk niffukaw fuq min qiegħed iffukat bażikament biex jitlef ix-xaħam u jittownja. Jekk nagħmluh minn tal-inqas tal darbit fil-ġimgħa nkunu bdejna tajjeb, iktar ma jgħaddi żmien u iktar ma l-ġismek jidra tista' anke jien naf tiġi 4-5 fil-ġimgħa għaliex le. Issa, kif ħankun naf jiena kemm il-darba ħaniġi? Ħadkun taf kemm darba ħatiġi billi tistaqsi lilek innifsek dil-mistoqsija minn 1 sa 10 jiena kif qiegħda jew qiegħed inħossni llum. Jekk qed tħossok preparata għal training ngħidu aħna 7, 8, 9, 10. Mela muri training għadek ma bbukjajtx ibbukja ħalli żgur issib post u ejja. Però jekk qed tħossok inqas minn 7 jien għandik parir illi dakinhar tmur mixja pereżempju passiġġata biex ġismek tgħinu jirkupra mingħajr ma tagħmel exercise intensiv imma xorta ċċaqlaq għax meta tiċċaqlaq ħatejn il-ġisem illi jirkupra. Min-naħa tiegħi dawk il-punti li kelli għalissa ħandur naqra il-mistoqsijiet. Mela Stephen qalilna Red Bull Light tista' tieħu. Stephen, mistoqsija tajba. Bażikament daw is-soft drinks illi jgħidulek Coca Zero jew Sprite Zero jew Red Bull Light normalment xorta jkollhom ċertu ingredjenti illi minħabba fihom il-ġisem jaħseb illi kiel xi ħaġa. Jiġifieri minkejja mhumiex zokkor as-saċ, ikun hemm ċertu ingredjenti illi faċli il-ġisem jaħsibhom illi huwa ikel u għal daqstant mhuwiex ideali dak huwa il-parir tiegħi. Mela, Marija qaltilna jiena jekk nagħmel 15 hours ma nikolx u 9 hours niekol. Prosit Marija, keep it up għax naħseb kif tista' tgħidilna inti wkoll dak qed jgħinek anke biex tkompli tixxejpja u tittownja. Tajjeb ħafna, mela, għalissa dawk jidher il-mistoqsijiet illi hemm nixtieqilkom ġimgħa mill-aqwa
stay tuned ukoll għax anka ħanamlu affarijiet oħrajn illi ħajjejnukom anka matul dawn iż-żminijiet. Il-membri ħanfakkarkom daqsxejn f'dik il-little black dress li qed nagħmlu jew il-little black suit illi bażikament dan huwa programm ġo programm. Mela kif tafu intom għandkom l-eating plan għax hawnhekk in-nutritionist ittikom eating plan ma xiex ħatimxu u dan il-little black dress jew il-little black suit għall-irġiel ħajkun qed jgħinkom daqsxejn iktar homework li tistgħu tagħmlu mid-dar biex matul dan iż-żmien xorta nibqgħu nagħmlu progress jew minn tal-inqas ma mmorrux lura, ġifieri ma nitqawwewx jew ma niġux anqas fit minkejja li huwa żmien il-milied. Il-bqija ħanħeġġixkom anka matul il-festi, forsi anka għandkom iktar free time għax forsi qegħdin bil-holidays jew ħadkunu bil-holidays ejjew minn tal-inqas tliet darbit fil-ġimgħa nofsija kollox u jiena Mattejus Grasso jekk nista' ngħidkom xi ħaġa kmandawni. Il-ġimgħa tajba.